Fl-aħħar sigħat, Erba Persuni fiequ mill-coronavirus f'pajjiżna u Seba Persuni rriżultaw pożittivi. Il-total ta' nies Mfejqa tela għal 454 u total ta' każijiet minn feġġew l-ewwel każ huwa dak ta' 553 li rriżultaw pożittivi minn fost aktar minn 50,000 test. Il-każijiet attivi bħalissa huma 93. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci spjegat li Seba Każijiet Ġodda rriżultaw minn fost aktar minn 1400 test u l-maġġoranza kienu bla sintomi u nqabdu f'testijiet ta' rutina. Għandna l-maġġor parti tal-każijiet minnhom li qegħdin ikunu jiġu pożittivi wara li nkunu qegħdin nagħmlu dak l-enhanced testing u hemm minnhom ma jkollhomx is-sintomi. U għalhekk dan huwa importanti ħafna li nkomplu nżidu t-testing aħna biex hekk naqbduhom u nieħdu l-miżuri ta' kontingenza. Fl-aħħar sigħat ir-riżultat pożittiva Maltija ta' 52 sena li marret għat-test minkejja li ma kellix sintomi. Hija taħdem fi stabbiliment tal-ħwejjeġ u kienet tmur ix-xogħol bil-maskra. Bħala riżulta pożittiv Malti ta' 50 sena li wkoll jaħdem f'ħanut tal-ħwejjeġ u ma kellux sintomi u kien jilbes visor fil-ħin tax-xogħol. Ir-riżultaw pożittivi żewġ tirġiel barranin, wieħed ta' 52 sena u ieħor ta' 47 sena li marru l-emerġenza minħabba kundizzjoni medika oħra u ma kellhomx sintomi relatati mal-COVID-19 iżda ħarġu pożittivi meta sarilhom it-test. Ir-riżultat pożittiva barranija ta' 26 sena li hija carer f'dar tal-anzjani u nqabdet f'test ta' rutina qabel daħlet għax-xogħol, għaldaqstant ma kienx hemm riskju ta' trasmissjoni għall-anzjani. Ir-riżultat pożittiv Malti ta' 55 sena li huwa pazjent rikoverat fl-isptar Mater Dei u kellu kuntatt ma' persuna oħra li fl-aħħar jiem ir-riżultat pożittiva. Hemm ukoll barrani ta' 32 sena li huwa pazjent fl-isptar Karin Grek u li fl-14 ta' Mejju kellu sintomi ta' deni, sola u ġieħ ta' ras u ġieħ fi griżmejħ. Il-Professur Gauci appellat li minkejja li s-sitwazzjoni hija stabbli, il-pubbliku għandu dejjem isegwi l-istruzzjonijiet tal-awtoritajiet tas-saħħa. Flimkien irnexxielna nikkontrollaw is-sitwazzjoni li nżommu r-rati ta' każijiet li huma baxxi u jiena persważa li bil-kooperazzjoni ta' kulħadd u anke li l-pubbliku Malti jkompli jsegwi dawn il-miżuri ta' prevenzjoni aħna nżommu dis-sitwazzjoni fi stadju li tkun kontrollabbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.